Il-President ta' Malta George Vella ħeġġeġ lil kull min iħaddem biex ma jkunx ħieħ fejn tidħol is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema. Dan kien il-messaġġ li wassal waqt iċ-ċerimonja Premju Ħaddiem tas-Sena fejn il-President ma żammx lura milli jirreferi għall-inċidenti li seħħew fl-aħħar xhur fuq il-post tax-xogħol u li wħud minnhom kienu fatali. Bil-President Vella jgħid li min iħaddem u l-awtoritajiet responsabbli għandhom ikunu xprun ta' inizjattivi li jevitaw disgrazzi li jistgħu jiġu evitati bi ftit aktar attenzjoni u dixxilpina. Il-Premju Nazzjonali Ħaddiem tas-Sena jirrikonoxxi d-dedikazzjoni u l-bżulija tal-ħaddiema u din is-sena mhux binqas. Il-Premju Nazzjonali Ħaddiem tas-Sena ingħata lil Claire Mallija li hi LSC fl-Iskola ta' Stella Maris. Dan fil-waqt li t-tim tas-sala numru 1 fiċ-Ċentru tal-Onkoloġija ġie premjat bħala tim tas-sena għax-xogħol imprezzabbli li jwettqu fil-ġlieda kontra l-kanċer u l-appoġġ lill-pazjenti. Fost diversi unuri oħra ingħata wkoll il-Lifetime Achievement Award lil Raymond Cicluna li huwa l-iskrivan tal-Kamra fil-Parlament.